F'Settembru li ġej l-iskola primarja l-ġdida fil-Qawra se tkun qed tiftaħ il-bibien tagħha l-500 student li se jkunu qed jieħdu t-tagħlim tagħhom f'ambjent sabiħ fuq medda ta' 9500 metru kwadru, b'39 klassi, laboratorji għax-xjenza, sala u faċilitajiet sportivi fost oħrajn. Il-klassijiet tal-iskola se jkunu kollha attrezzati bl-arja kundizzjonata. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda l-FTS, Dr. Neville Young, spjega li x-xogħol wasal fi stat avvanzat ferm. Bħala xogħlijiet qegħdin on track, qegħdin fażi issa li nikkonkludu bħala finishing u anke ġifieri biex nagħmlu landscaping. It-tender tal-landscaping ħareġ ukoll u l-kuntratt ġie ffirmat u jekk Alla jrid, mhux jekk Alla jrid, prattikament qegħdin on very good track biex issa nikkommissjonaw l-iskola għall-istudenti u l-edukaturi tagħna. Il-kap eżekuttiv qal li fl-iskola iddaħħal il-kunċett ta' spazji miftuħa. Meta wieħed jikkonsidra li l-istudenti tagħna jqattaw tal-inqas 50% f'postijiet magħluqin bħall-iskola, kif tista' tara din l-iskola għandha environment, għandha ambjent miftuħ ħafna illi tħallilhom anke għalihom jimirħu fl-istudju tagħhom, intużaw ukoll kuluri għal tal-apposta kif ukoll il-mod ta' dawl eċċetera li sar biex dejjem jassisti u jgħin biex ikollhom kemm jista' jkun ambjent miftuħ u mifrux. Intant l-FTS ħadet ħsieb ukoll li l-bini jkun aċċessibbli għal kulħadd kif ukoll ta' livell ambjentali għoli. Dan fil-waqt li l-iskola se jkollha parkeġġ li jakkomoda madwar 400 karozza. Hija mibnija skont l-aħħar environmental standards, ġifieri prattikament nistgħu ngħidu li hija Grade A. Il-mod ta' aperturi li ntużaw u kif ukoll anke l-arja kondizzjonata jagħmluha waħda mill-iktar environmental friendly li prattikament l-FTS investiet matul din l-amministrazzjoni. Dan l-investiment li jlaħħaq 13 miljun euro huwa fost kullana ta' investimenti oħra li l-Fondazzjoni għaddejja bihom.